kienet ila ġejja. Krim Salvo Dalli ta' 68 sena li jinsab mixli bil-qtil ta' ibnu Antoine Dalli, delitt li seħħ fis-7 ta' Wissu fir-residenza tal-missier f'Ħalaxa. Salvo Dalli qal li tensjoni kienet ilha tinħema minn Ġunju li għadda meta żdiedu l-argumenti bejnu bejn ibnu li kien qed jgħeddet li joqtlu. Iżda minkejja li l-pulizija kienu jafu b'dak kollu li kien għaddej, naqsu milli jieħdu l-azzjoni meħtieġa u li setet evitat dan ir-reat. Dalli xehed fil-qorti li dakinhar ta' delitt u kien rieqed fil-kamra tas-sodda tiegħu meta ibnu żgassa l-bib ta' barra, tela għalih u beda joffendih. Dalli qal li kien hawn li qabed center li kien iżomm ħdejn is-sodda u meta ħebba li ibnu spara tir biex jiddefendi ruħu. B'kuntrast ma' dan l-ispettur Keith Arnaud fix-xhieda tiegħu qal li ma kinux instabu traċċi ta' dmija fil-kamra tas-sodda imma fl-art barra fil-kuritur li jagħti għall-kamra tal-banju fejn instab Antoine Dalli b'ferita ta' arma tan-nar f'żaqqu mitluq fix-xawer. Arnaud qal li minn records sab li sa xahar qabel id-delitt Salvo Dalli kien għamel rapporti fl-Assa taż-Żejtun għax ibnu kien reġa' qabad il-vizzju ta' droga u kien ħebba lih u taħt daqqa ta' pon. Iżda mitkellem il-Pulizija Antoine Dalli kien qal li kien missieru li kien ħebba lih. Lejlet id-delitt Salvo Dalli rrapporta teddid minn ibnu li kien qed jakkużah li minħabba fih l-Aġenzija Appoġġ kienet se toħodlu lil uliedu u dakinhar ta' delitt stess sar rapport ieħor fil-konfront ta' Antoine Dalli din id-darba minn wieħed minn ħutu li wkoll qal li kien qed jiġi meddet. L-ispettur kompla jgħid li l-Pulizija kienet kelmet ukoll is-sieħba ta' Antoine Dalli li kienet spjegat kif wara l-mewt ta' martu Salvo Dalli kien mar jgħix f'dura fiż-Żurrieq filwaqt li hi u s-sieħeb tagħha Iben Salvo baqgħu jgħixu f'Ħalaxa, iżda Salvo kien keċċihom ftit tal-ġranet ilu. Xedu wkoll l-ispettur Fabian Fleri u s-surġent Stephen Gulija li qalu li kif waslu fid-dar ta' Salvo Dalli u qallhom li kien spara lill-ibnu u saqsihom kien xadu ħaj. Tul l-istess seduta l-avukat ta' Salvo Dalli Lennox Vella talab lill-qorti taħtar psikjatra biex jeżamina lill-klijent tiegħu li diġà kien rikoverat qabel fl-Isptar Monte Carmeli. Il-Maġistrat Marcel Farrugia ħatret lit-tabib George De Bono biex jeżamina l-istat mentali ta' Salvo Dalli u jistabbilixxi jekk hux fi stat li għaddi ġuri u kif ukoll kif kien l-istat mentali tiegħu fis-7 ta' Wissu meta seħħ l-allegat delitt. L-avukati Kathleen Kalea Grima u Franco De Bono qed jidhru parte ċivile għas-sieħba u ż-żewġ titfal tal-vittma.